Iktar ħuta li jenet jifrekwenta l-ibħra territorjali Maltin bl-aħħar skoperta tkun dik tal-ħuta Niger Hind, speċi li qatt ma deret fl-ibħra Mediterrani u normalment tgħix fil-vant tal-Atlantiku f'partijiet tal-Afrika. Immedjatament beda l-istudju fuq din l-ispeċi kif spjegat aħjar il-kap tal-Grupp għal Konservazzjoni Bioloġika u tar-Riċerka fl-Università ta' Malta, Adriana Vella. Din-l-aħħar ħuta nstabet għall-ewwel darba mhux biss fl-ibħra Maltin iżda fil-Mediterran kollu. Imma mhix l-unika waħda, fil-fatt aħna bħala grupp ta' riċerka fl-Università ta' Malta, il-Conservation Biology Research Group ilha għaddejja b'dat tip ta' xogħol bħala parti tar-riċerka tagħna għall-konservazzjoni tal-natura u sibna mill-inqas 6 speċi ġodda għall-Mediterran kollu. Il-karatteristi morfoloġiċi u ġenetiċi tal-ħut studjat huma elementi kruċjali fl-istudju ta' dan il-ħut alien li qed jersaq lejn il-kosta Maltija. L-istudju fuq dan il-ħut huwa possibbli permezz ta' kollaborazzjoni bejn l-entitajiet marittimi bħas-sajjieda, l-Addasa, Transport Malta u l-Forzi Armati ta' Malta li l-koll jilagħbu r-rwol matul din ir-riċerka ta' konservazzjoni. Il-grupp ta' riċerka f'Malta fl-aħħar snin għamel studju fuq numru kbir ta' ħut li qatt ma deru fl-ibħra territorjali Maltin, fosthom il-Cocoa Damselfish, Doris Snapper, is-Sergeant Major u l-Loafin Chub. Jiġifieri dat tip ta' xogħol intensiv fl-ibħra Maltin u wkoll xogħol intensiv fil-laboratorji tagħna qed jgħinu biex mhux biss insibu ħlejjaq ġodda, imma nkunu nistgħu nagħmlu identifikazzjoni akkurata u nużaw anke l-ġenetika bħala mod biex niskopru daw il-ħlejjaq ġodda. Il-biżejja li żieda ta' dawn il-ħut aljeni tista' tkun ta' detriment tal-komunità ekoloġika lokali u għaldaqstant qed isir l-almu kollu biex ikun żgurat l-element ta' konservazzjoni tal-baħar kollu inkluż ta' dawn l-ispeċi ġodda.